Wara l-familji issa kien imiss lin-negozji. Bil-baġit 2015 in-negozji se jiffrankaw 50 miljun euro kull sena f'roħs tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-President tal-Assoċjazzjoni għall-Lukandira u Ristoranti Matthew Paċ esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal dan. L-industrija għandha bżonn biex tindirizza l-ixi tas-sostenibilità tal-industrija. Il-roħs ta' 25% li ġej f'Marzu 2015 importanti li jseħħ. Per importanti jseħħ li wkoll li jkun roħs sostenibbli ġifieri għal tul ta' żmien. Tal-istess fehma huwa Joe Farrugia, l-President tal-Assoċjazzjoni ta' Minn iħaddem. Din hija essenzjali, di kienet wegħda elettorali, però apparti li kienet wegħda elettorali, konna u qegħdin salhom f'sitwazzjoni fejn ħafna negozji ma jistgħux jikkompetu ma' oħrajn barra minn xtutna għaliex ir-rati tal-enerġija huma għolin ħafna. David Kurmi, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ, fakkar li r-rati tal-lum huma fost l-ogħla fl-Ewropa. Huwa importanti ħafna li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma jonqsu għal-negozji għax palissa n-negozji qed ikollhom iħallsu it-tielet l-ogħla rata fl-Ewropa. Dan it-tnaqqis ovvjament se jgħinhom biex ikunu anke iktar kompetittivi fis-swieq barranin.